Id-deputati parlamentari ta' Roberta Bela jibqgħu maqtugħajn mir-realtà mill-isfida taż-żieda fil-prezzijiet illi qed iħabbat wiċċu magħha l-poplu Malti u Għawċi filwaqt illi tal-qalba jibqgħu iħaxnu butom. Filwaqt li diversi esperti ekonomiċi qed jisqu illi żieda fl-oli tal-ħajja se tkun karatteristika permanenti għax-xhur li ġejjin bżieda sostanzjali fil-prezzijiet tal-ikel, prodotti tal-ħalib, ħobż u tal-ħasil. Net News staqsal il-Ministru membru fil-Kabinet ta' Roberta Bela, Clayton Bartolo, dwar x'soluzzjoni għandu l-Gvern għall-inflazzjoni li qed taħkem lil pajjiżna. Ministru Bartolo saħaq il l-Gvern qed ifittex soluzzjoni għalkemm soluzzjonijiet qatt m'għandux. Se nkomplu naħdmu biex insibu soluzzjonijiet ukoll għal aspetti oħrajn. Soluzzjoni issa m'hemmx. Il-Gvern diġà ħadem biex jibda jsib is-soluzzjonijiet. Ta' filwaqt li biftaħir ammetta li kien hemm serq sfaċċat fil-kontijiet ta' dawlu l-anomalija maħluqa mill-Gvern Laburista stess minħabba li ma ħadmux sistema kif kellha tinħadem, anomalija li sarfet f'għexieren ta' eluf ta' euro misruqa minn but il-poplu. Mistoqsi jekk il-flejjes misruqa mingħand il-poplu ser jintroddu lura huwa wieġeb b'dan il-mod. Il-kontijiet ħajtħallsu ġifieri blura dawk li ħallsu żejjed jew li ma kinux jafu li tħallsu żejjed ħadd ikkompensaw. Saqsit Bernard Grech qed iwejjetu. Partit Nazzjonalista kommess li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech irod lura kull ċenteżmu li nstera mill-kontijiet tad-dawl. Matara kollu, għal Clayton Bartolo, dan mhux possibbli. Ġifieri mhux se jitħallsu lura. Diġà għajtek it-tweġiba tiegħi m'għandi xejn inżid. Li jfisser illi l-flus illi seraq il-Gvern tal-Labor mhux se jkun qed iroddhom lura. Intant, f'konferenza tal-aħbarijiet ġie ppreżentat proġett kostali li jiswa madwar 600,000 euro kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Mistoqsi kif iċ-Chief of Staff ta' Chris Fearn Carmen Chantar se ddaħħal 700,000 euro mit-taxxi tal-poplu, il-Ministru Bartolo ħarab mid-domanda. Ma da fattu kollu il-campaign manager ħataq l-iktar flus mill-proġett. Diġà weġibtek fuq kollox, jekk mhux bokx risposti li tajtek, m'għandix iktar x'insit magħhom. L-istess ħarab is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzot-Soppardi li filwaqt li konferma kemm se jkun qed jiswa l-proġett u mnejn ġejjin il-flus. Inti qed li dan il-proġett ħajkun qed jiswa, correct me if I'm wrong, xi 600,000. Dan huma fondi addizzjonali li ksibna mill-Unjoni Ewropea. Mistoqsi kif jispjega l-campaign manager ta' Chris Fearn ta' l-aktar mill-valuri tal-proġett nazzjonali u ħarab darbtejn milli wieġeb. Twieġeb il-Chief of Staff tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa taq l-iktar minn il-proġett. Jiena l-tweġiba tiegħi li dan il-Gvern huwa ffukat fuq il-ħidma tiegħu. Onorevoli, Carmen Chantar ġifieri iktar importanti mill-ambjent. Kummenti x'nagħmel. Net News taqsaw wkoll lill-Ministru responsabbli mill-Anzjani Michael Farrugia jekk l-anzjani jkunux jistgħu jiġu mejjuna aktar illi kieku m'hemmx dawn il-pagi eżaġerati. Taħseb illi hemm lok imma li kieku m'hemmx dawn il-pagi eżaġerati jiġu mejjun iktar? Dak li għandu isir qiegħed isir minkejja kull oġġett ieħor. Mistoqsi għalfejn tal-qalbet jingħataw dawn il-pożizzjonijiet mal-Gvern pagi eżaġerati, il-Ministru wieġeb dan il-mod. Donna meħbib tal-ħbieb tifhmu ħafna fuqhom. Il-Ministru ma jsemmix il-lista twila ta' ħbieb tal-ħbieb bħal Chief of Staff ta' Chris Fearn Carmen Chantar paga ta' 13,000 euro fix-xahar u Kert Farrugia illi ngħata impjieg mal-Malta Enterprise b'500 euro kuljum. Mal-lista jiżdied issieħeb ta' l-ex-Ministru Justin Caruana Daniel Bogdanovic illi ngħata 15,000 euro u l-mara tal-ex-deputat mexxej Laburista Konrad Mizzi, Saj Mizzi, li kienet gawdi minn 13,000 euro fix-xahar meta l-poplu ingħata biss euro u 75 ċentesmu.